tal-familji Maltin u Ewċin jinsabu għaddejjin bl-aħħar preparamenti sabiex jilqgħu qraba u ħbib tagħhom fi djarhom għall-ikla tradizzjonali tal-miliet. Net News żarik ċina tal-preżentatriċi magħrufa sew ma' segwaċi ta' Net Television li s-sajt għall-programm tagħha jekk jogħġobkom. Fejranija tħejji diversi platti varji din id-darba 12 il-qarib tagħha li se tkun qed tilqagħhom f'dara l-ikla ta' nofsinhar. Ħafna jażlu li jżommu mal-ikli tradizzjonali iżda liż taħseb li tikkuntenta żaq kull persuna li tkun miġbura mal-mejda. Tant li din is-sena għażlet li tagħmel platt magħmul bil-laħam, platt magħmul bil-ħut u saħansitra platt tal dawk li huma vegan. Ma jistax jonqos il-preparazzjoni tal-ewwel platt u d-deżerta. Preparazzjonijiet li jieħdu sigħat tisir. Biex jissajjar għal 12 trid sigħat nipprova nagħmel affarijiet qabel niddejja, l-iktar ħaġa niddejja jiena li ġejn in-nies, ġifieri ftit qabel u qed nispiċċa. Dejjem nipprova nagħmel affarijiet li nista' nagħmelhom qabel. Id-deżerta tista' tagħmelha qabel, jiena għandi beef Wellington se nagħmelha qabel, għandi ħafna affarijiet li nista' tlestihom qabel u mbagħad kemm anke jekk ma sajjarhomx, anke jekk tlestihom pereżempju jkollok xi ħaġa fil-laġina u hekk. Tista' mbagħad kemm issajjarha. Għalmenu jkunu lesti, għalmenu ma jkollux dak il-ġen tal-aħħar, dik iddejjaqni jiena. Jiena nħobb nippjana u nħobb ikolli kollox kif suppost. Jiena nieħu gost nipprepara waħdi ġeneralment bil-lejl, dejjem nibqa' għaddejja sa bil-lejl nsajjar, ġieli sassija sa tgħidha filgħodu. Min janżel li fil-jum tal-miliet joħroġ jiekol f'xi ristorant jew lukanda, iżda l-ħafna il-miliet ifisser il-ġabra tal-familja f'dar ta' xi qarib. Jiena nħobb ikolli d-dar mimlija nies. Nieħu gost li kulħadd ġen, dak l-iktar ħaġa, meta tkun f'restorant ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet. U l-għaxqa tagħha li tara li kull persuna dduq u titpaxxa bl-ikel ferm tajjeb li taf issajjar liż. Jiena wkoll li nagħmel bħala ikel, jiena mhux għax il-miliet jridu kulħadd irid jkoll il-dundjan. Jiena hemm ma jħobbx il-dundjan. Ara hemm inħobb il-ħut, hemm inhu vegetarian, ara fil-fatt għandi għal kulħadd għandi se nagħmel il-ħut, se nagħmel il-laħam, se nagħmel il-vegetarian, se nagħmel biex jiena nħobb nikkuntenta l-kulħadd, nilħuq lil kulħadd. Ġeneralment il-platt prinċipali tal-ikla f'jum il-miliet jikkonsisti mid-dundjan, tradizzjoni Ingliża marbuta mal-miliet li beqgħet magħna. Iżda fl-aħħar mill-aħħar jum il-miliet mhux sempliċiment it-tradizzjonijiet. Iżda is-sabiħ tal-ġabra tal-familja li matulu naraw xi ftit li qraba tagħna li kapaċi nkunu jenna ma naraw għal ġimgħat u xhur sħaħ quddiem il-ħajja maġla li qed ngħixu.